Imnus Deus in Sion, et tibi reddetur vot in Jerusalem, exaudi oratione mea, a te omnis caro venie, requiem et Dona Domina et lux perpetua lucea tal-Missier, tal-Ibn, tal-Spiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom il-koll. U tiġbarna biex nagħtu suffraġġju lil ħutna s-saċerdoti li marru qabilna. U mod partikolari l-hum ukoll anke niftakru dawk li marru qabilna wkoll anke matul din is-sena, ġifieri minn Novembru sa Novembru. Għandna l-kanoniku Dunkarm Grek mill-Parroċċja ta' San George Victoria, Dunkarm Xerri mill-Parroċċja ta' Kunċizzjoni u San Giuseppe il-Qala, il-Kanoniku Franġis Save Kalleja mill-Parroċċja ta' San George Victoria, il-Kanoniku Giuseppe Rapa mill-Parroċċja ta' San Pietru u San Paolo il-Nadur, Monsignor Saf de Brinkat mill-Parroċċja ta' San Paolo il-Munxar, Dun George Vella mill-Parroċċja tal-Qab ta' Ġesu mill-Fontana, il-Kanoniku Pietru Sammut mill-Parroċċja ta' San Pietru u San Paolo il-Nadur, Monsignor Giuseppe Zammit mill-Parroċċja ta' Kristus Eukaristus Salvatur mill-Lasri. Qabel ma nagħtu bidu għal il-Qudiesa għandna messaġġ minn Monsignor Isqof. Eżies ħuti saċerdoti, minħabba kuntatt ma' persuna li riżultat pożittiva għal Covid aktar kmieni din il-ġimgħa, ma nistax inkun magħkom dalgħodu. Imma għalkemm minix magħkom fiżikament, nixtieq nassikurakom li qiegħed magħkom spiritwalment u nsegwi din l-Ewkaristija minn fuq il-Facebook tal-Parroċċja tal-Katedral. Il-mewt għandha l-kapaċità li tolli l fuq is-sabiħ tal-persuna u tċekken id-difetti tagħha. Għax fl-aħħar mill-aħħar kull persuna għandha ħafna sabiħ u bħal kulħadd hija limitata u dgħajfa. Il-mewt għandha l-kapaċità li tillivellalna, iġġibna kollha l-istess u tikxfilna l-illużjoni li spiss teħdilna rasna li aħna aħjar jew għar minn xi ħadd minn sħabna, li aħna għandna dritt jew inqas dritt minn sħabna, li aħna jistħoq ilna aktar jew inqas minn sħabna. It-tifkira ta' ħutna saċerdoti mejtin hija għalina li għadna hawn okkażjoni u sejħa biex ngħixu l-fraternità saċerdotali bejnietna. Nitlob lil Ġesu is-saċerdoti l-kbir biex ikunu saċerdoti li niddefendu lil xulxin ma' xulxin u man-nies. Nitlob lil Ġesu biex inkunu saċerdoti li ngħidu lil xulxin dak li għandna ngħidu u ma nitħattux minn wara dar xulxin. Nitlob lil Ġesu biex inkunu saċerdoti li ma nitkellmux b'mod negattiv fuq xulxin man-nies. Nitlob lil Ġesu biex ninteressaw rwieħna fil-bżonnijiet veri ta' xulxin. Nitlob lil Ġesu biex ma nħallu lil ħadd minna waħdu
jissielet mad-diffikultajiet tal-ħajja jew tal-vokazzjoni. Nitlob lil Ġesu biex napprezzaw ix-xogħol ta' xulxin u nfaħruh bejnietna u mal-oħrajn. Nitlob lil Ġesu biex ma jieqaf qatt jagħtina l-entużjażmu u l-ferħ tas-sejħa tagħna li nkunu dixxipli veri tiegħu u nħobbu lil xulxin kif iħobbna hu. Il-mewta ħutna li għaddew qabilna isservina biex nibqgħu b'saqajna mal-art u jenuna narfu tassew x'inhu dak li jibqa' għax importanti f'għajnejn Alla u x'inhu dak li jgħaddi għax importanti f'għajnejna. Jalla l-kelma li se nisimgħu u l-ġisem u d-demm li se niklu u nixorbu f'din l-Ewkaristija jaqduna tassew miegħu u ma' xulxin. U tinarfu tijietna biex aktar nkunu denji għal dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti jiena dnibt ħafna bissir bil-kliem bil-emin bil-laħallejn milijiet tija tiegħi bl-ikbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem veri l-anġli bil-qaddisin koll lilkom ħuti. Eħenna għalina li jista' kollox jaħfirna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Nitolbu. Mulejn trażirt il-qadijiet tiegħek is-saċerdoti għas-servizz imqaddis tiegħek din id-dinja. Il-qaħħom issa għal dejjem fil-għena tal-glorja tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Eżis, selluli għal Priska u Akwila li ħadmu miegħi fi Kristu Ġesu. Għax huma il-koll issugraw ħajjithom għalija biex isalvawni. U mhux jien biss għandi għax nirringrazzjahom, iżda wkoll il-knejjes kollha tal-Ġentili. Inselli wkoll għall-Knisja li tiltaqa' f'darhom. Sellu għal Epenetu, il-maħbub tiegħi, l-ewwel frott għal Kristu fl-Asja. Sellu għal Marija li tħabtet ħafna għalikom. Sellu għal Androniku u għal Ġunja, raba tiegħi u priġunieri miegħi, magħrufa fost l-Apostli u li jemnu fi Kristu qabli. Sellu għal Ampliatu, il-maħbub tiegħi fin-mulej. Sellu għal Urbanu li ħadem magħna fi Kristu u Staki, il-maħbub tiegħi. Selmu li xulxin bewsa qaddisa, il-knejjes kollha ta' Kristu iselmulkom. Inselmulkom jien, Terzju, li ktibt din littra fil-mulej. Iselmilkom Gaju, li laqa mhux biss lili imma lill-Knisja kollha. Iselmilkom Erastu, l-amministratur tal-belt, u Kwartu ħuna. Lill-Alla li għandu l-qawwa li jwettaqkom fl-Evanġelju, li nħabbar jien, u nxandar li Ġesu Kristu, skont ir-rivelazzjoni tal-misteru,
li kien moħbi fis-skiet tal-eternità. Lil dan Alla li issa irrivelalna dan il-misteru u għarfu lill-ġnus fil-ktieb tal-profeti. Skont l-ordni tiegħu Alla ta' dejjem biex iwassalhom għall-ubbidjenza fil-fidi lil dan Alla waħdu fil-erf. Il-glorja għal dejjem ta' dejjem Ġesu Kristu. Amen. Il-kelma tal-mulej. Mulej, imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum irid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta, bla tarf il-kobor tiegħu. Mulej, imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Nisel in-nisel isebbaħ emilek, u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-eġubijiet tiegħek jitħattu. Kull ma milt inrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Qumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu Kristu għat li kien għani ftaqar minħabba fikom sabiex intkom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Għamlu għalikom infuskom ħbieb ta' qlieħ il-ħżunija, ħalli meta jonqoskom jilqgħukom fl-erejjex ta' dejjem. Min hu fidil f'ħaġa tas-sew żgħira hu fidil ukoll fil-ħafna. Min hu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira hu diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux ruħkom fidili fil-qlieħ il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma wrejtux ruħkom fidili f'dak li ju ta' ħaddieħor, min se jagħtikom dak li ju tagħkom? Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew ikun jobgħod lil wieħed minnhom u jħobb lill-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Il-Fariżej li kellhom ir-reba l-flus meta semgħuh jgħid dan kollu qabdu jiddieħku bih. Iżda hu qalilhom: Intom dawk li tagħmluha ta' nies sewwa f'għajnejn il-bnedmin, imma Alla qalbkom jafa. Għax dak li f'għajnejn il-bnedmin hu kbir, quddiem Alla hu mistkerraħ. Il-kelma tal-mulej. Tifħili ila Kristu. Ħuti meta nassistu għal funeral ta' saċerdot u għamilu nifsu priedka kbira għalina, manku kol oġġett ta' meditazzjoni profonda. Nisqof kawki kien ħobjejt meta jmut saċerdot, jittal-inqas dan 100 saċerdot. Pero li tmut saċerdot ma jfissirx għax ikollok il-kullar, ma jfissirx għalix il-bsuna l-pjaneta meta mutu, imma li tmut saċerdot ifisser li tkun ġenwinament il-vokazzjoni tiegħek. U l-preżenza tat-tebut ta' saċerdot ġewwa l-Knisja
huwa ktieb miftuħ għal komunità preżenti u għan-nies li jkunu għexna madwarhom. L-importanti huwa x'naqraw f'dak il-ktieb, għax hemmhekk infetaħ il-ktieb reali ta' x'konna aħna. Meta ma naħsbux fuq il-punt tal-mewt, faċli li nibdew nagħmlu lilna nfusna bħala sidien tal-ħajja u niddominaw fuq l-oħrajn. Imma ħsieb tal-mewt jagħmilna iktar umani, iktar sensibbli, iktar nħossu għall-oħrajn u wkoll iżomna fi spiritu ta' umiltà. Fil-mewt tagħna l-iktar li jispikka mhux dak li nkunu għamilna, ma x'inkunu aħna. Aħna nippretkaw ħafna fuq il-mewt, ma tajjeb li aħna stess nkunu konxi rridu nagħtu kont tal-amministrazzjoni tagħna ta' dak li għafdanna f'idejna l-Mulej Ġesu fil-Ministeru tagħna. Dan l-ħsieb jenna sabiex ngħixu tassew fi spiritu ta' lealtà, ta' ubbidjenza, ta' sempliċità, ta' intimità ma' Ġesu u ta' koerenza fil-ħajja saċerdotali tagħna. Tajjeb li nuru solidarjetà anke wara l-mewt ta' xi ħadd minn ħutna u ta' ħutna kollha saċerdoti li marru qabilna. Illum qegħdin hawnhekk bi spiritu ta' fraternità spiritwali u saċerdotali. Qegħdin hawn biex nissuffragaw lil dawn ħutna li ħafna minnhom aħna obbligati lejhom. Qegħdin hawn biex nirringrazzjawhom ukoll tal-ħajja eżemplari tagħhom u li forsi din kienet għenet biex aħna għażilna l-vokazzjoni tagħna. L-Isqof Kawki kien jgħid li ħafna saċerdoti huma kanonizzabli. U bħalissa wkoll hija glorja tad-Djoċesi tagħna li qed nirriflettu fuq il-virtujiet ta' ħuna Dum Michel Attard. Il-koll inħarsu lejh bħala benefattur tagħna u xempju tal-ħajja saċerdotali. Jalla aħna wkoll nimpenjaw ruħna biex nħallu warajna wirt ta' ħajja spiritwali u saċerdotali awtentika ħalli tiggarantina li naqda moħħutna saċerdoti li diġà qegħdin igawdu l-frott ta' dak li jgħixu għalih. Bħalissa qegħdin naqraw kemm il-Papa Benedettu qed jaħseb fuq il-punt tal-mewt. U għandu xewqa kbira qal li jmur biex jiltaqa' ma' ħbiebu li qegħdin jistennew fis-sema. Kemm huwa ħsieb pożittiv dan is-ħsieb tal-mewt. Saċerdot ieħor Taljan qal hekk: iktar ma jgħaddu snin mill-ħajja tiegħi, iktar inħoss l-bżonn nintelaq fl-idejn kollha ħnina ta' Alla u jkolli l-esperjenza tal-ħlewwa paterna u materna ta' Alla. Jalla kull filgħaxija nsibu ħin nirringrazzjaw il-Alla tal-ġurnata u għalkemm inkunu għajjenin imma tkun għamlitna qotja għall-oħrajn, qotja ta' mħabba għall-Knisja. Jalla li anke fl-aħħar tal-ħajja tagħna nkun nistgħu ngħidu kollox mitmum kif irid minni l-Mulej li sejjaħli għas-saċerdozju. Il-wieqfa. Il-kelma tal-Alla hija bħal xabla taqta' b'żewġ xixfar li tinfet il-ġewwieni tagħna. Nitolbu lej il-qawwa li nieqfu lill-ħażen li jifridna minnu. Għalhekk ngħidu Mulej qawwina bil-kelma tiegħek. Meta nagħmlu kull ma jfet lilna u mhux dak li tgħidilna int. Mulej qawwina bil-kelma tiegħek. Meta nippruvaw insalvaw id-dinja bil-ħila tagħna biss. Mulej qawwina bil-kelma tiegħek. Meta biex inħossuna sitana ma nirrispettawx il-ħbiberija, il-ġustizzja u l-verità.
li qawwina bil-kelma. Meta nħossu l-pis tal-fedeltà għad-doveri tagħna ta' kuljum. Li qawwina bil-kelma tiegħek. F'din l-okkażjoni nitolbu għall-irwieħ tas-saċerdoti kollha, b'mod partikolari s-saċerdoti li ħallewna matul din is-sena, Dun Karm Grek, Dun Karm Sherry, Kanoniku Franġis Saver Kalleja, Kanoniku Giuseppe Prapa, Monsalv de Brincat, Dun George Vella, Kanoniku Pietru Sammut, Mons Giuseppe Zammit, biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Li qawwina bil-kelma tiegħek. U għala missier intbat l-ibnek fid-dinja biex ikollna l-ħajja bil-kotra. Bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddis tiegħek fejja l-ġieħi tagħna u salvana jint li jint li nbirek nimsebbaħ għal dejjem ta' dejjem. Kull darba nwieġbu bil-kant fik it-tama mulej ta' ħajja oħra. Fik it-tama mulej ta' ħajja oħra. Aħna nemnu li l-mewta ġisimna miex il-erda li twassal fi xejn. Fik it-tama. Miex ħafifa mulej din il-firda, iżda kelmtek tixelna bil-fer. Ħallini ximnikti nibkull erda tal-ħamna li jerġa' jsir tra. Il-mewtana ddaħħalna fir-raqda li troddilna mill-ġdid il-mistri. Fik it-tama mulej ta' ħajja. Tolbu ħuti biex is-sagrafiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollux. U għala tista' kollox il-qaddejja tiegħek is-saċerdoti, di d-dinja kienu amministraturi fidili tal-mistieri qaddisa li qegħdin niċċelebraw. Bis-saħħa tagħhom għamel li jista' jarawhom fid-dawl tal-verità tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Iż-żuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa b'xieraq ta' sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U waħdu laqa l-mewt biex aħna ma mmutux. U miet mir-rajħu waħdu biex aħna l-koll ngħixu għalik għal dejjem. Għalhekk tisibu maqtejja tal-Anġli uffer kbir infaħruk u ntennulek. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt cieli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis.
قديس تسوينت مولاي انت لاين ta' Quddusija. Qaddes għalek nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nbiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana għaw quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokun tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fit-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddiet tiegħek Dunkan Grek, Dunkan Xerri, Dun Franġis Saver Kalleja, Dun Giuseppe Rapa, Monsignor Sav de Brincat, Don George Vella, Don Pietru Sammut, Monsignor Giuseppe Zammit. Li joġbok s-sejħilu mal għandek minn d-dinja. Għamilek kif huma bil-mamudija mietu fibnek u bħal ibnek, ekku kol fibnek u bħal ibnek jixu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqd bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati li l-na u koll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-veġdi mqazza Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla mistier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Sant, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu kif għallimna u ridna nagħmel iben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Sirna li inti bismawiet titqaddis tiġi saltna kull titin kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna dak il-jum għatina llum, għafrinna d-nabit għal ma naħfet il-miluqa tari. Naddaħanix ġri iżda l-isna. Għalisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u biħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna mmiġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi la tħarrix lejn dubjietna. Iżda ħares lejn fiġi ta' Knisja tiegħek. Għati jaslim l-għaqda li jinti tfija, inti dejx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi xulxin. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace.
دانو الخروف تالا دانو لي نخد نبيت الدنيا خان ينداوك لما مستيدنا اللكلة الهروف لي ما يستطيعش تدخل تستعبتي زديت كلمة واحدة روحي Eterna luce a Teis Domine, cum sanctis tuis in aeternu, quia pius requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua luce a Tei, cum sanctis tuis in aeternu, quia pius
Għatijom umrej il-mistrijiet ta' dejjem, jistriju fil-paċi, nitolbu. U Alla li tqarbilna bis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenna l-qaddijiet tiegħek is-saċerdoti, il-qaħħom fis-sema biex jarfu l-verità sħiħa tal-misteri tiegħek li amministrawlek fuq l-ard. Bi Kristu Sidna. U Jeżis qabel ma nitilqu minn hawn ejjew nagħtu l-aħħar tistima lil ħutna fil-post tal-aħħar mistrieħ bħala sinjal ta' mħabbitna li jtaffi n-niket u jwettaq it-tama. Għad jasal il-jum meta faqda ħinja u taħbiberija għal dejjem aħna u dawn ħutna nerġgħu nħadnu xulxin fis-sema fejn l-imħabba ta' Kristu li kollox tirbaħ tkun erbet għal kollox l-istess mewt. Dawk li raqdu Ġesu u bħalma l-bnedmin kollha imutu fada ekku kol jiksbu l-ħajja fi Kristu. Għalma Ġesu mitu irxoxta, ekku kolla la jihumi jow lil dawk li raqdu f'Ġesu. U bħalma l-bnedmin kolla imutu fada, ekku kol jiksbu l-ħajja fi Kristu. Għalma Ġesu mitu irxoxta, ekku kolla la jihumija lil dawk li raqdu b'Ġesu. U bħalma l-bnedmin kolla imutu fada, ekku kolla u Alla tista' kollox bil-mewt ta' Kristu ibnek fuq is-salib, int ridt il-mewt tagħna bid-difna u l-qawmin tiegħu mill-imwiet, int qaddist l-oqbra tagħna u b'mod tal-għaġeb ġeddidt il-ħajja tagħna biex qatt iżjed ma nerġgħu mmutu. Il-qatab li nagħmlulek għal dawk kollha li mietu ndifnu fi Kristu u li issa qegħdin jistennew jittamaw lejna tal-qawmin miġdid tal-ħajja. U Alla tal-ħajjin u tal-mejtin, fitna tiegħek għatina li dawk kollha li fuq l-art tarfuk u baqgħu fidili miegħek sal-aħħar, issa fis-sema jfaħruk u jkunu ħinja miegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min eħlar tinsejjaħlek mulej, isma sidi l-leħen tiħek. ħajkunu idnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-ħnina. Jekk tal-ħtijiet intati kasmulek, Sidi min jista' iżom sħiħ.
imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk bil-biża tiegħek. Jien l-mulej nistenna ruħi f'kemm tittama. Tistenna ruħi l-sidi aktar milli l-assisa s-ser. Aktar milli l-assisa s-ser jistenna Izrael il-mulej. Għax għamel il-mulej l-emdijom u il-fidwandu bil-kotra. U jifdil l-Izrael min ħtietu kolla gloria lil-Missieru lil-Liber u lil-Spiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem.